Malta u l-Libja ilhom għal snin twali gawdu relazzjoni tajba bejniethom, b'mod partikolari quddiem l-isfidi li ġġib magħha l-immigrazzjoni fil-Mediterran. Stqarr il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-erba' filgħodu kellu laqgħa fid-Dar Ċentrali mal-Ambaxxatur Libjan għal Malta Sadun Swajeh. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fakkar ukoll fis-Summit tal-Partit Popolari Ewropew fejn talab lil mexxejja Ewropej biex jagħtu każ l-immigrazzjoni sabiex anke l-Ewropa ġor il-peace. F'din il-laqgħa ġiet infakra wkoll il-ħidma kontinwa ta' Gvern Nazzjonalista fi żmien meta l-Libja kienet għaddejja mill-waqgħa tad-dittatura ta' Gaddafi fejn dak iż-żmien pajjiżna reġa' serva bħala infermien tal-Mediterran meta laqa lill-Libjani feruti li kienu sfaw vittmi f'dak il-ġlied. Bernard Grech saħaq li l-Partit Nazzjonalista kienu jibqa' favur l-iżvilupp sħiħ u l-poplu Libjan f'proċess demokratiku u maqbul għaliex il-poplu Libjan ħaqqu futur aħjar f'paċi u stabilità. Għal din il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-kellim tal-Oppożizzjoni għall-affarijiet barranin Karm Mifsud Bonnici. L-Ambaxxatur min-naħa tiegħu kellu kliem ta' tifħir għall-Gvern Nazzjonalista immexxi mill-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi.